Fl-aħħar jiem il-fazzjoni tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil komplit bl-attakki tagħha fuq il-kap nazzjonalista Adrian Delija għax ma taraħx kredibbli biex imexxi l-Partit Nazzjonalista. Edward Said, is-Sindku Nazzjonalista tan-Nadur li huwa hu d-Deputat Nazzjonalista Chris Said, kien fost l-esponenti ewlenin li kompla jattakka lil Delija u fakru li bih il-Partit Nazzjonalista mhux jagħmel progress. Fuq Facebook, Edward Said kiteb: "Se nerġa' nirrepeti dak li sostnejt xhur ilu. Jekk minn meta l-ħaqt kap bit-tmexxija ġdida, lanqas biss sar pjan wieħed biss, lanqas tlajna tarġa' waħda, lanqas żdiedet ftit il-fiduċja fiku fil-partit tagħna, allura kif se nersqu qrib li xi darba nemmnu li nistgħu nkunu gvern alternattiv. Iqpa' aħseb, iqpa' ttama, imma tal-inqas ipprova ddeċiedi." F'din il-gwerra li qed tkompli tikber fil-Partit Nazzjonalista, reġa' beda jikteb Ivan Bartolo li fis-sajf li għadda mexxa kampanja biex Delija ma jeqpax fit-tmun tal-partit. Fuq is-Sunday Times Bartolo kiteb li l-Partit Nazzjonalista irid jinbidel jew jereq. In other words, finally give birth to the new way, kiteb l-eks kandidat nazzjonalista war li ddikjara li Delija ma rnexxilux iwettaq il-bidla radikali li qal li se jagħmel kważi 3 snin ilu, meta wieħed mod ġdid iżda fi kliemu kollox baqa' kif kien. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.